Kull min il-ħamis filgħodu kien dieħel il-belt taġġeb biex jena qudiemu kif ra numru ta' karozzi ġodda fjamanti tal-Pulizija parkjati b'mod organizzat quddiem l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, il-Parlament. Bl-uffiċjali tal-korp dritti mal-karozzi n-nies huma u deħlin il-belt deru jieħdu ritratti ta' investiment li kważi laħħaq il-1,000,000 €. Ma dawn il-karozzi kien hemm ukoll segways ġodda li wkoll se jgħinu fl-operat tal-korp tal-Pulizija. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Intern u Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia spjega kif il-Korp tal-Pulizija se jkollu 50 vettura ġdida fosthom 29 minnhom pajżana għal ferat speċjalizzati. Il-Ministru Farrugia qal li l-korpi dixxiplinati kollha qegħdin jaħdmu biex jimxu l quddiem permezz ta' investiment li qiegħed isir. Spiċċa iż-żmien illi karozza maħruqa tingħata lid-distrett, iktar distretti qed intuhom karozzi ġodda, imma l-investiment li ħafna drabi niftaħru bih mhuwiex biżżejjed. Hemm investiment li nista' ngħidlek huwa ħafna ikbar, investiment iktar qawwi fuq affarijiet relatati mas-sigurtà ta' pajjiżna f'apparat illi sfortunatament ta' raġuni ta' sigurtà ma nkunux nistgħu nesponu. Il-Ministru Farrugia wera l-apprezzament tiegħu għal ħaddiema tal-korp fil-garaxx tal-Pulizija li wara li nxtraw il-vetturi wettqu xogħol importanti biex jarmaw il-karozzi għal ħidmet il-Pulizija fosthom installazzjoni ta' dwal apposta. Il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar der sodisfatt li l-Pulizija se jkollha għodda aħjar biex topera. Dawn il-vetturi se jintużaw fix-xogħol tad-distretti u fuq medda ta' 7 snin l-400 vettura li għandu l-korp se jkunu kollha modernizzati. Fil-fatt, il-vetturi l-ġodda se jkonsmaw inqas fuel. Il-Kummissarju saħaq magħna dwar kif is-segways li huma utli f'żoni pedonali fejn karozza ssiba diffiċli tidħol qed jindirizzaw tip ta' kriminalità partikolari. Daw is-segways li kellna l-belt, servew ħafna fil-ħidma tagħna, fil-ġlida tagħna, ngħidilha ġlida tagħna, fejn jidħol il-kriminalità tal-pickpocketing. Grazzi għal daw is-segways din it-tip ta' kriminalità naqset ħafna. Is-segways ġodda fost l-oħrajn se jkunu użati f'lokaltajiet turistiċi fosthom ta' Sliema, San Ġiljan u l-Qawra. Fit-tmiem l-inaugurazzjoni l-Kappillan tal-Korp Father Raymond Bonnici bierek il-vetturi u s-segways li se jiswew mitqlu deb għall-Pulizija li tant jaħdmu dedikazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.